Tifla ta' 3 snin li ġiet bżonn ħarsien alternattiv għal 4 xhur kellha titpoġġa f'dar residenzjali ta' tfal wara li ma sabitx familja li setet tagħtiha s-servizz tal-fostering. Dan għaliex il-foster carers kollha f'pajjiżna bħalissa diġà għandhom xi tifla jew tifel taħt il-ħarsien tagħhom. Sera Farrugia li tmexxi s-servizz tal-fostering fih dan l-appoġġ spjegat li din it-tifla sansitra kellha bżonn il-kura medika l-isptar wara negliġenza severa mill-ġenituri bijoloġiċi tagħha. Dil-ġimgħa rċivejna referral ta' tifla li għandha l-età ta' 3 snin minħabba neglect sever li kien hemm minħa tal-ġenituri bijoloġiċi, it-tifla kellha bżonn assistenza medika u għalhekk kellha tittieħed ġewwa l-isptar għal din l-assistenza fejn kellha tinżamm hemmhekk għal ċertu ammont ta' ġranet. Sfortunatament ħabba nuqqas ta' family u placements li għandna bħalissa sibnija ħafna diffiċli biex insibu placement għal din it-tifla. Bħalissa f'pajjiżna hawn 433 tifel u tifla f'kura alternattiva. 239 minnhom jinsabu fil-fostering, filwaqt li 194 qegħdin f'kura residenzjali. Dawn iċ-ċifri konfermaw suċċess fil-viżjoni tad-Direttorat tal-Kura Alternattiva fiħdan l-appoġġ, illi aktar tfal bi bżonn ta' kura alternattiva qegħdin fiħdan familji minflok fi djar residenzjali. Minkejja dan il-bżonn ta' kura alternattiva ma jonqosx u każijiet bħal dawn li jinvolvu tfal żgħar jeħtieġu mħabba u attenzjoni fiħdan familja. Bħala direttorat, ix-xewqa tagħna hija li tfal taħt l-età ta' 5 snin jitpoġġew mal-ewwel ġo foster family għal ammont ta' żmien ovvjament sakemm ikun hemm professjonisti oħra fejn jissapportjaw lill-ġenituri biex fejn ikun possibbli dawn it-tfal jingħaqdu lura mal-familja bijoloġika tagħhom. L-appellu biex kull min jista' jiftaħ il-bibien tiegħu għal dawn it-tfal li jkollhom bżonn attenzjoni u mħabba f'mumenti vulnerabbli f'ħajjithom. One News ġiet l-attenzjoni tiegħu reazzjoni ta' persuna li hija grata ħafna lejn dawn il-familji li fuq il-medja soċjali ringrazzjat li 3 familji li qed jieħdu ħsieb li 3 ulieda. Kull min jixtieq aktar informazzjoni dwar il-fostering jista' jċempel fuq in-numru 9901 0533.